Il-Union tal-Infermiera u l-Qwiebel l-MUMN qed tistenna li jkollha laqgħa ma' Steward Healthcare li se jieħdu f'idejhom l-isptarijiet Karin Grek, San Luqa u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex wara li l-Vitals Global Healthcare sfaxxat fi żmien sentejn. Is-Segretarju Ġenerali tal-MUMN Colin Gallia ma' Net News qal li jekk il-laqgħa ma ssirx ma' Steward Healthcare se jkunu huma li jitolbu li ssir il-laqgħa. Ovvjament issa mid-dera f'Jannar dawn se jieħdu over. Ovvjament, nkunu qed nimmonitorjaw naħseb li jkollna laqgħa magħhom jekk ma jkollniex jitolbu aħna żgur. Tajjeb dawn ħannaraw l-affarijiet eżatt kif huma. Colin Gallia qal anke li huma ma kienu jafu b'xejn qabel ma nfurmhom il-Ministru tas-Saħħa Chris Fearn li l-VGH issa sfaxxat. Li aħna ma konniex nafu qabel mal-bieraħ filgħodu ġejna kuntattjati mill-uffiċċju tad-Deputat Prim Ministru Chris Fearn fejn għajtilna laqgħa urġenti u informana dak il-ħin. Dak il-ħin ma konna informati b'xejn. U l-MUMN issejħet flimkien mal-mam jew kellkom laqgħat separati? Kenna laqgħat separati għax dak il-ħin li batalina kellna qegħdin fl oħra. Iġbir palissa l-MUMN. Kronoloġikament kif ġraw l-affarijiet ħarġet fil-medja l-ewwel u mbagħad ma aħna ġejna informati mill-Ministru tas-Saħħa mbagħad. U kompla jgħid li informaw lill-membri tagħhom dan kollu u li ġew assigurati mill-Ministru Chris Fearn li l-kundizzjonijiet miftehma mhux se jinbidlu. Li aħna ġejna assigurati li l-agreements u li għandna aħna speċi l-kundizzjonijiet tax-xogħol tal-membri tagħna ħajġu onorati u ħajibqgħu l-istess. Ovvjament dalgħodu anke informajna l-membri tagħna aħna li ħanibqgħu nimmonitorjaw is-sitwazzjoni. L-eks kap eżekuttiv tal-VGH Armin Ernst u l-persuna li kien f'pajjiżna fl-aħħar ġranet sabiex jagħlaq id-deal misterjuż illi ra lil Steward Healthcare jieħdu f'idejhom l-isptarijiet Karin Grek, San Luqa u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. L-isem ta' Ernst ikkonfermah il-Ministru Chris Fearn innifsu meta fil-briefing tiegħu lill-ġurnalisti qal li kien hawn f'pajjiżna l-President ta' Steward Healthcare. Fil-fatt dan il-President muħat li f'Armin Ernst, l-eks kap eżekuttiv tal-Vitals. Armin Ernst kien ħallat mexxija ta' Vitals f'Ottubru, fix-xahar eżatt li fih il-Gvern irċieva ppreżentazzjoni mingħand Steward qabel jieħdu f'idejhom it-tliet sptarijiet. Ir-riżenja ta' Ernst kienet inżammet mistura mill-VGH.